L-istazzjon tar radio RTK 103 fl-imkien mal-prezentatur Andrew Azzopardi si jihdu passi legali fil-konfront l autorità tax-xandir dwar id-deċiżjoni li natat fuq il-kummenti li saru dwar Norman Lowell fistqarrija intqal id-deċiżjoni tal-autorità ħolqot preċedent għal media lokali u ġiet deskritta bħala waħda il-loġika. Din is-sentenza wara li jendru għat soppardi ddiskriva lil Norman Lowell bħala razzist fil-waqt li qal fil li mhux se jistiednu fil-programm tiegħu bl-istazzjon tar-radju jiġi multat 6410 euro. Norman Lowell huwa l-istess persuna li instabħati diversi drabi b-mibeda razzjali kif ukoll li wieħed faċilment jista' jara li Lowell tkellem b'mod razzist Of the square city, um. fl istqarrija jgħajnt il-Broadcasting Authority ma kella lebda raġuni sabiex biex t għabel ma sar il-ment minn Imperium Europa. Fil-waqt li urid tħassi kbira l-fat li segretarju fuq il-bord tal-BA kien segretarju ġenerali fl-Imperium Europa. L-istazzjon fl-imkien ma Andrew Azzopardi għalu t-tihdu passi legali sabiex biex jiddefendu z prinċipi importanti ħafna fostom id-dritt kull persuna li ma diġiġ id-diskriminata fuq bazi ta' kulur tal-ġilda jew etniċità, ta kifu kol id-dritt liberta tal-espressjoni li huwa essenzjali għal-funzjoni tal-medja f'pajjiżna.